Bejn Marzu ta' sena li għaddiet u Marzu ta' din is-sena ġew risistemati ftit aktar minn 500 immigranti regolari lejn l-Istati Uniti. Ħabar dan il-Ministru għall-Internu u Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela fit-tweġiba għall-mistoqsija parlamentari. Minn dawn il-503 immigranti regolari, 355 huma mis-Somalja, 128 oħra huma mill-Eritrea, 17 mis-Sudan, 2 mill-Etjopja u 1 mill-Iraq. Dan l-eżerċizzju jsir bisħab mal-awtoritajiet Amerikani, l-Uffiċċju tal-Kummissarju Għoli tan-Nazzjonijiet Uniti għar-Rifuġġjati u l-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Migrazzjoni. Barra minn dan, il-Ministru Carmelo Abela innota wkoll kif kien hemm numru żgħir ta' persuni oħra li matul dan il-perjodu ġew aċċettati minn pajjiż ieħor fuq bażi ta' sponsorship programs.